Sena mill-introduzzjoni ta' tal-linja kard huma iktar minn 240,000 l-individwi li sal-lum irreġistraw għal-kard. Meta wieħed iqis li dan kien kunċett ġdid tal-Malta li ħafna kienu xettiċi dwaru, il-keliem ta' Malta Public Transport Daniel Grech esprima sodisfazzjon tiegħu li fi żmien qasir is-sistema ġdida indrat u issa qed tintuża mingħajr problemi. Nista' ngħid li superajna il-previżjonijiet tagħna għaliex ħsibna illi kien ħajkonna inqas minn hekk, però naħseb illi bil-fatt illi għamilna fil-bidunet sa kmieni din is-sena stess ma konniex qed niċċarġjaw biex wieħed jieħu l-kard. Dik ukoll għenet biex wieħed ukoll jista' jirreġistra l-kard. L-anzjani tal-fuq minn 60 sena li forsi sa sena ilu kienu l-inqas li rridu din il-bidla jidher li draw is-sistema sew għaliex s'issa huma 75% tal-anzjani li għandhom tal-linja kard. Grech fisser kif l-użu nnifsu tal-kard qed jgħin fit-titjib tas-servizz. Illum il-ġurnata bil-kard qed tinġabar ċertu informazzjoni illi tgħinna ħafna biex aħna nistgħu nintejbu s-servizz. Per eżempju, nistgħu nkunu nafu li ma huma b'mod eżatt kemm passiġġier eżatt qegħdin jużaw ċertu rotot mill-liema stages ikunu qegħdin jitilgħu, kemm ikun hemm nies fuq il-karozzi tal-linja, allura aħna nistgħu nibagħtu karozza oħra biex tgħin il-karozza li jkun diġà hemm fit-triq. Huwa kkalkulat li f'sena saru 32 miljun vjaġġ bit-tal-linja kard. L-iktar waqfiet popolari wara l-venda tal-Belt Valletta kienu kulleġġ fl-Imsida, Bombi fil-Florjana, Sptaru l-Imsida fl-Imsida u Pawla f'Raħal Ġdid. L-iktar jum li fih vjaġġaw nies kienet 30 ta' Ottubru meta l-vjaġġi qabżu il-100,000. Daniel Grech stqar li s-servizz tal-linja kard tieb tul din is-sena. Fil-bidunet kien hemm ċertu delay illi jekk inti tittoppja pereżempju b'voucher minn fuq it-telefon bħal sistema tal-mobile, kien jieħu sa 24 siegħa biex il-flus jiġu trasferiti fuq il-kard. Dik hija waħda mill-affarijiet illi rranġajna matul dan l-aħħar xhur u illum tieħu sa massimu ta' 30 minuta. Il-passiġġieri li jagħmlu użu minn tal-linja kard mhux biss ibbenefikaw minnu l-irħas iżda ikkontribwixxew biex il-vjaġġ jieħu inqas ħin peress li hemm skambju ta' flus kontanti. Fil-waqt li kienu iktar minn 12,000 dawk li gawdew minn capping fuq bażi ta' ġurnata, ġimgħa jew xahar. Il-Malta Public Transport identifikat l-iktar persuna f'kull kategorija ta' cards li għamlet użu mit-trasport pubbliku u dawn ingħataw sena vjaġġi b'xejn.